ħaduna lura sas-seklu 18. Ma fir-riħa ħaduni f'ħafna postijiet. Affarijiet li qishom naturalina fakruni pereżempju fin-nannit tiegħi. Qed tifhem hekk dawk it-tradizzjonali. Christmas Day, Easter Day, hekk dik it-tip ta' riħa. Il-Christmas Day qed ixhom il-te tiegħi. Jista' jkun ukoll mela forsi. Mela, ħafna jistaqsu u jgħidulna, u jiena waħda minnhom. Jien m'għandix willpower, qed nara dan l-ikel. Kif isir nofsinhar, trid jew ma tridx ħadd mur tipprova ftit, imma x'għandi nagħmel biex inħossni vera tajba, holistikament jien miegħi nnifsi u fuq kollox man-nies ta' madwari. Allura kemm important jiena lilek narak persuna pożittiva ħafna u t-telespettaturi għattilhom ħanitkellmu dwar il-pożittività fil-ħajja. Tajjeb tassew. Angela, il-willpower qisu muskolu. Mela jekk inti pereżempju qed nara x-xef hawnhekk jaħdem, jekk il-ħin kollu ħajoqgħod jinnavika, xi darba jew oħra il-muscles ta' spallek ħajajjew u fl-aħħar tal-ġurnata jmur jistrieħ. Il-willpower eżatt l-istess, iktar ma tħadmu, iktar inti ħatejjieħ. U allura ħajasal punt illi ħatixba u ħatiddejjaq u ħatiqaf minn dak illi ħsibt li se tagħmel. Mela biex nużaw eżempju ċar u faċli. Persuna ejja nsejħula pereżempju Doris, ħanużaw li semek. Sta sejjaħ l-Angela ta'. Angela, mela ħana fuq Angela. Bellezza. Mela Angela mara ta' tfal li forsi llum kibru u tfarfru, tajt isma' wasal iż-żmien nibda nieħu ħsieb naqra tiegħi nnifsi fl-aħħar. Tajjeb, u tgħid mela għandi bżonn nagħmel hekk u nixtieq nagħmel. Niskata huwa l-baby tiegħi li jibqa' hemm u jibqa' baby li qed joħod li l-enerġija kollha fil-verità. Ekku. Allura inti għandek il-familja li huma it-tfal u għandek affarijiet oħra li huma tfal u kulħadd l-istess, għandu x-xogħol, għandu l-familja, eċetera. U tajt wasal iż-żmien indur naqra bija nnifsi. Qed idejjaqni hekk, pereżempju dejjaqni l-waist, dejjaqni l-fatt li qed nilbes sizes ikbar milli nixtieq u kulħadd ikollu l-affarijiet li jdejquh personalment. U tgħid, isma', jiena volja jkun hemm ix-xef vera jsajjar fuq. Ħanamel il-will illi wara l-programm ma nikolx. Jew ħanamel il-will illi Jew nażel l-ikel. Jew nażel l-ikel, jew ħanamel il-will illi wara l-programm immur nimxi. Però jekk inti f'moħħok dik tara bħala xi ħaġa jew tqila, jew impossibbli, jew xi ħaġa li mhux se żomma. Ħaddejtlek hemm differenza kbira bejn ix-xewqa u l-bżonn ukoll. Brava. U hemmhekk se nasal, tajjeb tassew. Għax jekk inti qisek qed tmur kontra l-kurrent, tipikament xi darba oħra l-kurrent ħajġorrok miegħu. X'iridu nagħmlu? Il-bidla ħassir minn hawn fuq Angela. Flok ma niffukaw fuq il-wil leħa volja niddejjaq ħammur. Nibda nassoċja dak li se nagħmel ma' fejn irrid li nasal u minn fejn irrid illi naħrab. Mela ħanġibu eżempju konkreti. Angela tibża illi jekk ma tagħmel xi ħaġa issa bis-serjetà ħadd kompli titqawwa. Ekku. Angela tibża illi pereżempju ħadd iżviluppa xi mart partikolari, forsi għax anke jkollna fil-familja xi affarijiet allura aħna nkunu aktar prom. Angela qed tiddejja illi pereżempju ħwejjex li għandha d-dar jistennewha m'għadix tiġihom. Tajjeb. Però dak huwa minn fejn irridu nitilqu. Biex nibqgħu motivati dik il-kelma aktar milli will. Ekku. Motivazzjoni rridu. Irridu naħsbu Angela fuq fejn irridu illi naslu. Mela tajtina rrid nilbes size 14, flok size 16 pereżempju, jien rrid ikun vera pożittiva. Ma wasalx semmu nispera li le. Tajjeb. L-Angela mhix Angela ġus, forsi Angela Farrugia. Le tista' tkun hi wkoll. Tajjeb. Mela, u din Angela pereżempju trid ukoll li tkun eżempju għal min qed jara fuq it-television, għan-nies tad-dar. Allura hija għandha qisu dak il-goals li qed taħdem għalihom għax jekk dawk ninsewhom, jekk dawk ma nibqgħux nagħtu kasom ma aħna ħanaslu imkien. X'qed nipprova ngħid? B'din it-teknika ħanġibu l-kurrent favorina Angela. Flok ma jiena kemm għandu jabtitni kull ma ħanissapporti ma nikol xejn, ħanissupervja. Hemmhekk maħna ħansolvu xejn. Ħanidlek taf xi jiġri jekk Matteus u naħseb it-telespettaturi tagħna jistgħu jifhmuni aħjar. Tgħid ħanagħmel 15 u vera bdejt tajjeb, imbagħad nispiċċa niftaħ il-friġġ u nikol kull ma nara. Għax normalment tkun insejt għalfejn bdejt. Tajjeb, u mhux diska, apposta nħobb ngħidha, insejt għalfejn bdejt. Inti li trid tagħmel iktar milli tgħid ħanimpika miegħi innifsi, ħaġġib raġunijiet ovvji. Għalfejn inti hemm bżonn li tinbidel. Din oħra Angela, kulħadd għandu xi xewqa. Jiena nixtieq pereżempju li għall-mod tal-kelma ħnivvinta insiefer ċertu pajjiżi li qatt ma mort. Però jekk ma nagħmilix bżonn, hemm ċans li qatt ma mmur. Kemm hawn nies li jmutu b'xewqa. Ma li ssir bżonn ħanagħmilha. Ħanġib eżempju banali. Jiena li huwa bżonn li nħassel kuljum. Dħalt id-dar fis-setejta filgħodu jew fit-tmieta filgħaxija, inħsibt għax ma niċċi li nintemm. Bżonn. Jekk għalija jsir bżonn
illi nibda nilbes size 14 flok size 16, jew għalija jsir bżonn li jkolli iktar enerġija għal fuq il-programm għal matul il-ġurnata, jekk dak vera sar bżonn, jiena hemmhekk ħanamlu. Però skont kemm importanti għalik. Għax hemm ħafna nies naħseb li qed jarawna Angela, illi jixtiequ jitilfu l-peace, illi jixtiequ jidhru aħjar, imma għadu mhux bżonn, għax jkun vera huwa bżonn xi ħaġa qed jagħmlu fuqha żgur. U dik vera importanti. Willpower. Ekku, u l-willpower kif qed ngħidu ħajjejja. Ġifieri jekk tipprova inti dejjem tmur kontra l-kurrent, mhix ħatamilha, imma jekk għalik saret bżonn essenzjali. Allura jiena kif se naraf il-bżonn mill-willpower? Għax jiena ngħid vera għandi bżonn, imma m'għandix dik il-willpower biex nibda. Ara, sfortunatament ġieli niġu darna mal-ħajt. Jiena sabu li problema medika, it-tabib qal li għandek bżonn tneħħija 10 kilos biex nagħmilok U l-operazzjoni. hemmhekk sfortunatament jista' jkun too late. Jista' jkun, ekku ħej. Għax iridu nagħmlu. Jekk jiena qed ninduna l-qbad ċertu toroq żiena, daw it-toroq żiena mhux se jwasluni postijiet sbieħ. Issa jista' jkun li għall-grazzja tal ma nimraċ. Imma forsi fid-dera still minix ħanider u nħossni tajba. Allura qed ninduna lek mhux se jagħmel il-bżonn li nibdel dik it-triq, l-hemmhekk se nispiċċa. Jiena ħanispiċċa it-triq illi minix kuntenta, frustrata, is-self-esteem, il-konfidenza tiegħi nibda niddejjaq nider u Ejja ngħidu illi għandek persuni li jħossuhom komdi fihom infushom. U allura ma jħossux dak il-bżonn imma jixtiequ jagħmlu xi ħaġa dwar għax tista' tagħmel persuna. Mela, jekk hemm xewqa, sinjal li hemm xi ħaġa li tiddejjaqna. Nixtieq nagħmel xi ħaġa imma għalfejn. Mela forsi inti minħabba dera, Angela, ħadd ieħor minħabba kondizzjoni medika, ħadd ieħor biex jagħti eżempju. Però jekk tibqa' ġast xewqa li eżempju nagħti eżempju, mhux se nagħmel aktar. Allura persuna minn fejn għandha tibda? M'hawnx bħalek. Nibdew minn sempliċement nibbukjaw għal ħaġa. Mela jekk jiena, pereżempju fis-sater timur tfal, dik imniżla fil-kalendarju tiegħi fuq mobile jew f'moħħi. Imniżla. Jekk jiena ħanagħmel l-exercise għal mod tal-kelmu, jew jiena ħnipprepara l-ikel, irrid indaħħalha fil-ġurnata. Again, hemm jgħid li m'għandix ċans. Again. Għax aħna nsibu ċans għal kollox u għal kulħadd għal maħbubin tagħna jieħdu priorità. Imma mbagħad għalija nnifsi nibqa' dejjem lura. Etta inti, għax għalina huwa bżonn huwa priorità il-maħbubin tagħna. Jekk għalina jsir bżonn ukoll illi nieħdu ħsieb tagħna nfusna, xi ħin ħansibu. U ejja nirraġunawha ftit. B'xi mod jew ieħor nofsija ħanikrejawha biex nagħmlu daqsxejn exercise sew. X'qed nipprova ngħid, hemm min Angela u naħseb ħafna nisa tad-dar hawnhekk ħajfmuni li jippruvaw jagħmlu kollox huma. Mela jekk huwa immur tfal, immur għalihom jien, jekk immur nixtrihom immur għalihom jien. Ejja naħsbu ftit, x'inhu huma l-affarijiet illi nista' jew niddelega jew nagħtihom bħala responsabilità lil xi ħadd ieħor. Jien dejjem ħobb insemmi dal-eżempju. Żgur hemm għalfejn jiddutrina noħodhom dejjem jien it-tfal. Jan nista' niftijem daqqa mal-ġara, tajjeb u daqqa mal-ġara l-oħra, illi ġieli ħadthom jien u ġieli ħadhuhom huma tfal tiegħi. Mela jiena krejajt daqsxejn ħin. Waħda. Grocery għandi bil-fors kull darba mmur jien, jew naf bejwet uħor items irrid u jista' forsi xi ħadd iġibhom li jew anke nordnhom bħala delivery. Dawn huma kollha affarijiet żgħar illi jekk tammontahom flimkien. Jiena nemmen li għadna wisq magħluqin imma anke bħala familja Maltija, ġifieri inti semmejt it-tfal biex tibagħthom il-privat jew inkella il-mużew. U jekk ma nagħmilx xejn ma nkunx kuntenta jew inkella jkun ħsiebni fit-tfal sakemm jaslu jiġu lura. Qed tgħid ix-xirja għax ngħid għandi lista ma forsi nara xi ħaġa jkun jonqosni u allura nixtri ġifieri affarijiet li verament ikunu rridu nagħmluhom aħna. Ekku. Hija l-kultura tagħna. Hija l-kultura u nifhimha u normalment imma anke jekk naċċettaw ngħidu isma' jekk jiena krejajt nofsija billi frankajt ftit affarijiet, saħħti ħatkun ħafna aħjar. ħankun ħafna iktar enerġetika. Ħabdan il-best sizes iżgħar. Ħanitbijat minn ċertu mart illi jgħaddi minnu ħadd ieħor illi l-ħin kollu bil-qiegħda. Ġifieri l-iżvantaġġi żgħar tal forsi għax is-soltu nkun għandak il-ħanut ara u nitħajjar nġib xi ħaġa oħra. Kumparat mal-vantaġġi enormi illi jiena nista' nġib, mhux ħanġib lura ħanpoġġu hekk sempliċement dak l-oġġett illi forsi ma kont se nixtri imma ħanġib magħhom minflok dawk il-vantaġġi kbar illi ħanġorhom miegħi ħajti kollha illi ħanaqsam dawk l-esperjenzi ma ta' madwari wkoll. Għax in-nies tanka fil-familja Angela jew fuq il-programm ħajħossu. Isma' Angela kemm iktar pożittiva llum, kemm għandek tal-enerġija, in-nies dawn l-affarijiet jaqbduhom, iħossuhom. Imma l-għażla hija f'idejna. Jiena kull darba ħanoqgħod immur pereżempju nagħmel ix-xirja jien, jew nista' nara kif inqassam biex nikkrea l-ħin. Għax jekk oġġett li huwa importanti, ħansib il-ħin. Jekk mhux importanti, skużani naqra,
ħansib skuża. Iva, veru. U nistaqsi, jekk allura dawk it-telespettaturi tagħna li qegħdin jarawna u alright, se jagħmlu minn kollox biex isibu imqar dik il-20 minutes minn fejn għandhom jibdew. Anki jekk qegħdin id-dar, ma nafx, x'tip ta' eżerċizzju għandhom jagħmlu biex jirrelivjaw ftit anki t-tensjoni li jkunu għaddejjin minnha. Tajjeb ħafna. L-ewwel pass mill-kċina stess, naħseb ħafna minnhom il-kċina qed jarawk, Angela. Iftaħ dawk il-kaberts u l-affarijiet li għandek ta' zokkor, tihom karità jew eħles minnhom. Għalfejn qed ngħidlek hekk. It-zokkor huwa wieħed mill-akbar għadu ta' inti kif tħossok u ta' inti kif tidher. U t-zokkor huwa xi ħaġa li inti kif tiklu sa jġalek tħossok tajjeb. Huwa tip ta' droga. Ħankellmu straight. Għax jekk tuħu jien ngħid għalija jiena ċokoholik, nħobb ħafna ċokolata u kif nħu biċċa ċokolata nħossni tajba. Ekku. Isa tini l-enerġija fil-verità. Allura mbagħad tibqa' tmur għaliha. Però x'inhu mal-konsekwenzi? It-zokkor relatat ħafna mad-daqs taż-żaq iktar minn ta' partijiet oħra. Mela ara naqra l-buttuni bil-kemm qed jiġuni, number 1. It-zokkor imbagħad anka il-behavior tiegħek. Daqqa ansjuża ħafna, daqqa pereżempju impulsiva, sabu li anka jibda jilab daqsxejn mas-psikoloġija tagħna. Hemm affarijiet fosthom l-imbierek exercise illi ħajatina l-istess benefiċċji u ħafna iktar mit-zokkor mingħajr m'għandu konsegwenzi ħżiena. Aħna nafu illi meta tagħmel daqsxejn ta' eżerċizzju mqar anki d-dar, ġisimna joħroġ tip ta' sustanza illi ġġalna nħossuna tajjeb. Fil-fatt din l-istess sustanza ssiba anka f'pilloli ta' kontra id-depressjoni, mhijiex ċajta. Iva. Jiġifieri ara daqsxejn kemm hu qawwi l-exercise, però l-ebda pillola ta' depressjoni ma tista' tollilek is-self-esteem, ma tista' tik l-enerġija, ma tista' tgħinek tkun pożittiva. Anzi, ħafna nies jgħidulek kemm iktar inħossni qisni down meta noħodhom. L-eżerċizzju kieku kellu jkun pillola, Angela, kien jiswa il-miljuni. Mela, x'nistgħu nagħmlu eżerċizzju dawk it-telespettaturi tagħna li qed jarawna llum mid-dar tagħhom biex jibdew. Jiena rrid nagħmel xi ħaġa żgur, jiġifieri nixtieq nibda wkoll anki issa qabel ma jiġu l-festi tal-miliet. It-zokkor mhux nwegibek li ħanneħħi għalissa. Qed tifhimni? Ħafna. Aħna umani, jiġifieri hemm il-bżonnijiet tal-bniedem. Nirridu nagħmlu Angela, dak li qed jagħtik it-zokkor ndew nġibuh minn x'imkien ieħor. Għax awtomatikament it-zokkor mhux ħadd immissjah. Għax inti li vera timmissja huwa l-feeling mhux għas-saċċi ċikkulata. Ċikkulata għalik ma tfisser xejn ħlief il-feelings li tagħtik. Alright, di mhux qed tagħmilha pjaċir lilha miskina. Xi ħaġa tajba li il-feelings, hekk l-emozzjoni li tagħtik. Mela dik idu nirreplacjawha idealment bl-exercise, number 1. Number 2, x'exercise nistgħu nagħmlu mid-dar? Visibilju. Illum anke tidħol fuq l-internet issib ħafna idejat. Però dejjem l-aħjar li jkun hemm gwida ta' coach biex nipprevjenu l-injuries u biex fil-qasir ħin li għandna nagħmlu l-aħjar minn dak l-exercise li qed nagħmlu. Però anke mid-dar iva nistgħu nibdew baby step. Ħanibdew jekk Alla jrid 15 oħra jerġa' jkun qiegħed magħna Mattejos jiena li naraħ vera pożittiv u dik il-pożittività illi jaqsam anki mal-ħbib tagħna nipprova u għalhekk ridtu fuq is-sufan tagħna illi naqsmu ma' telespettaturi tagħna. Qed inġibu l-ġimgħa b'raġuni. Ħalli aħna nagħmlu xi ħaġa għalina nfusna anke fit tmiem il-ġimgħa. Grazzi Mattejos, niltaqgħu jekk Alla jrid. Grazzi. Mela sa dan it-tant ħa nara daqsxejn ix-xef fiex wasal. U hemm huma għandna il-kannelloni x'qed tagħmel Tom. Mela qed